Din il-ġimgħa ħadd ieħor qed ilaqqa l-Kunsill Ġenerali biex jinfired u jiddajjef. Aħna qed ilaqgħu il-Konferenza Ġenerali biex ninaqdu u nkomplu nissaħħu. Hekk beda d-diskors tiegħu id-Deputat Prim Ministru Chris Fearne fl-għeluq tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista. Fil-mitt sena li qed tfakkar it-twaqqif tal-Partit Laburista, Chris Fearne qal li Daniel Micallef u Ramona Attard huma eżempju ċar ta' kemm il-Partit Laburista huwa żagħżugħ u saħaq fuq il-bżonn li jkomplu jsiru l-bidliet meħtieġa biex il-Partit ikompli jiġġedded. 8 snin fil-Gvern huma ħafna. Imma l-pjanijiet, għall-viżjoni, għall-proġetti li għandna għal dal-pajjiż 8 snin huma ftit. Għatfadlilna ħafna x'namlu. Għalhekk importanti illi nibqgħu fil-Gvern. U biex nibqgħu fil-Gvern, biex nibqgħu nerbħu, rridu nkomplu ninbidlu. Chris Fearne fakkar kif dawn l-aħħar 7 snin u nofs ta' Gvern Laburista sar ħafna ġid frott l-għaqda li teżisti fil-Partit u fil-Gvern. Irrikonoxxa li kien hemm affarijiet li setgħu saru aħjar, imma l-Partit Laburista huwa bil-għaqal u kuraġġuż b'tali mod li kapaċi jibdel fejn żbalja. Semma eżempju konkret dwar il-każ tal-Vitals Global Healthcare. Kont jien, bħala Ministru tas-Saħħa, tramite il-membri Laburisti tal-Public Accounts Committee tal-Parlament illi tlabna lill-awditur biex investiga l-għoti tal-kuntratt u l-kuntratt tal-VGH. U allura bħalma kellna l-għaqal u l-kuraġġ illi nitolbu dan rapport, issa li ħarġ ir-rapport għandna l-għaqal u l-kuraġġ illi dak li hemm bżonn nibdlu wkoll. Chris Fearne temm jgħid li l-Partit Laburista ma jibżax jara fis-sewwa u appella lil dawk preżenti biex jibqgħu ħarsu l-valuri tal-Partit Laburista ħalli l-moviment ikompli jissaħħaħ u jmexxi l-pajjiż.